معروف حفنا في الأسم تال سبورتس مور سبيشالي الفوتبول كيف كل ديريتور تال لوكسول مالا في الستوديو نورمانين دامانين دامايو Norman Darman Damayo, and Gazzi Intelligence Reporter. Thank you. Dall-aħħar kien hemm kwistjoni ta' tista' tgħid kritika ħarxa fil-konfront tal-MFA. Ma nixtieqx nidħol fil-kontenut tagħha għax hemm kwistjoni fil-qorti. Imma jisek qishek inti bqajt marbut mal-MFA, jisek timmonitor x'qed jiġri. Għalfejn ħassejt li kellek terġa' tqajjem ittella' l-bandiera bħalissa. Ma m'intix kritika lill-MFA. Li ġara kien li kif ta' finti xi sena u nofsilu jiena kontestajt l-elezzjoni tal-Presidenza tal-MFA. Dik li ġuwa li forsi iktar tard. U sa diċċi kważi xi sena u nofs u xi tleċċurilu kien ġi ġurnalist u saqsini biex nagħmel intervista sena u nofs wara l-elezzjoni u naċċettajt. L-intervista donna niżlet ħażin ħafna mal-President tal-MFA li joġbu jerġa' jattakkani personalment. Jgħid li jiena bniedem għamilt ħafna ħsara lill-MFA, ma jixraq li qatt li nkun l-MFA, u dan għamlu kemm fil-Kunsill tal-MFA u kemm ukoll fuq programm tat-televiżjoni lokali. Jien iddeċidejt li wara daw is-snin kollha li nisma' l-istess allegazzjonijiet li jiena għamilt il-ħsara lill-MFA, iddeċidejt li kien wasal iż-żmien li m'iniex biss jien noqgħod iżjed għaliha din l-allegazzjoni. U għalek inti tħalt u semmejt ċerti affarijiet li man għasin sa' għasin. Fakkart, jena li għamilt propjament ktibtlu l-President, ktibtlu it-traddar, għatlu erġajt ħaterġa toqgħod takkużani u tagħmilli ċerti allegazzjonijiet li jena għamilt il-ħsara. Għatlu m'iniex lesti noqgħod iżjed għaliha. Sa għadda żmien l-elezzjoni spiċċat, għatlu jo tirtihom, jo tissustanzjom, jon kella jien ħani dawk il-passi kollha biex niddefendi l-verità u niddefendi l-integrità tiegħi. Mo u kważi tgħid l-istess ħaġa fuq xi allegazzjonijiet li għamilt int. U fatti tieħdu proċeduri minnaħa tiegħu. Din kwistjoni kollha lilin mill-kontenut jekk għandek raġun jew m'għandekx raġun, jew jekk għandu raġun ġo mifsud jew Norman Darman Damajo. Tista' tkun ħampoġilek pika bejt tnejn min-nies. Fil-każ tiegħi mhijiex pika, fil-każ tiegħi il-kwistjoni qamet 8 snin ilu. Jiena kont teżorier tal-MFA. Kelli ċerti responsabilitajiet. Ironikament, kien ġo mifsud li risqek lejn l-MFA, mhux hekk? Qalb kollha. Mela le, nammetti, m'hemmx. Però dak ma jtikx id-dritt illi għax inti qedni f'pożizzjoni, ma jtikx id-dritt illi tgħaddi minn fuqi. Jiena kont teżorier tal-MFA, waslu għandi ċertu informazzjoni fejn jiena ħassejt illi l-affarijiet ma kienux qegħdin sew, ħassejt piż kbir fuqi u kelli żewġ alternattivi, jew nżomm ħalli magħluq. Jew tirriżenja. Jew nġib konoxxenza tal-membri dik l-informazzjoni li kelli. Ma ħalli nistaqsik din mistoqsija. Ġew mifsud ressek lejn l-MFA. U inti aċċettajt u bdejt taħdem miegħu. Fil-bidu ma kienx hemm problemi. Xi assolutament xejn, dimna flimkien 8 snin. Dimna flimkien 8 snin. Ġew mifsud inbidel f'daqqa waħda, inti bdilt f'daqqa waħda, x'ġara? Inti qed tgħid minħabba kwistjonijiet finanzjarji ġifieri? Laqgħa xejn. Kien hemm ksur sfaċċat tal-istatut. Ksur sfaċċat tal-istatut u r-regolaritajiet finanzjarji f'ċerti kuntratti li jiena bħala teżorier ma stajtx naċċettahom. Ma stajtx. Kelli żewġ alternattivi, jew nżomm ħalli magħluq u nibqa' għaddej, jew kont jinġejt kompromess ma ħloqhomx is-sitwazzjonijiet. Ħa nieqfu għaw biex ma nitlux f'daqshekk dettall fuq din il-kwistjoni minħabba n-natura dil-każ. Ma jien nitkellmu fuq l-MFA in ġenerali. Inti kważi ġejt kważi il-ħaqt il-mira tiegħek li tissir President fl-aħħar elezzjoni biżgiċċ. Biżgiċċ. Fl-elezzjonijiet, the winner takes one. Aċċettajta. Inti għadek interessat fil-rwol ta' President tal-MFA? Fimni, jiena
ħriġ tal-President iddeċidejt xi sena qabel. Ġewx nisfu jqalu l-isma' naħsbu li wasal iż-żmien li konna President ġdid titħajjar għall-pożizzjoni u sena qabel. Qatt noqgħod naħseb x'naħseb kienu l-prioritajiet, x'programm rid noħroġ għall-ġid tal-futbol u ddeċidejt li noħroġ u tlift. Issa qed tgħid li x'qiegħed less li toħroġ sena u nofs oħra? Le mhux less biex noħroġ, qed nistaqsik jekk kienx inti jekk oh jekk kienx jiġa tiġi l-opportunità tiġi toħroġ. Jekk issaqsini x'inhu r-rwol li nixtieq, jien nixtieq r-rwol fejn inkun involut fil-futbol x'il-futbol huwa Ħajti. Il-ħoss li għandi ħafna x'nagħti l-MFA, hekk tgħidli bil-forsi tkun President le. Oħġan ħoss li jem bżon ta' dem ġdijt, jem bżon jitfacċaw nizdaq xej ġodda, ideja ġodda, da' xej kreativita. Ma' jfissirx li illi min għandu żmien jom nilu jem jispicċa, imma l-ħoss li jem dem ġdijt. Pero għatta u nibqa' ngħidha, ġew mifsud għadu qatt ma' rrisponda l-allegazzjonijiet tiegħi. Qatt dejjem attakkani, pero qatt ma' rrispondihom. U jien nħoss ukoll illi wasal iż-żmien. Qed jgħid rrispondihom fil-qorti ju. Alright, fine. Good. Tajjeb. About time. About time. About time. Għax jiena tinsiex. Qabel ma mort il-qorti sej importanti tkun taf li jiena ktibt l-MFA għandha struttura, għandha l-Permanent Board of Inquiry. Jiena ktibt il-Permanent Board of Inquiry biex jisimgħu l-allegazzjonijiet tiegħi skont l-istruttura tal-MFA. Il-Permanent Board of Inquiry għalli ma nistax nisma' għax jiena nista' niġi appuntat biss mill-President u mill-Eżekuttiv. Mela l-President ma tax permess l-Board of Inquiry biex jisma' l-allegazzjonijiet tiegħi l-MFA għandha struttura fejn dawn l-affarijiet teħendilhom internally. Ma l-President, għax l-allegazzjoni kienu tfuqu, ma tax permess l-Board of Inquiry. Jiena lija dik biss. Il-fatt li dik biss li ma tagħtix permess li xi ħadd jisma' dak li għandi ngħid għax hija fuqek u tibblokkja inti, għalija fuq dik biss hija. Ħanduru nerġgħu fuq l-MFA. Jiena issa qed ninsa kompletament dil-kwistjoni kollha. L-MFA. Kieku huma l-argument kellek irridni fidejk fl-MFA? X'inhu huma l-prijoritajiet? X'inhu huma l-affarijiet differenti li tagħmel li mhux qed isiru llum? Nibdew. Jiena fil-programm tiegħi kont ġagħad x'irid nagħmel, nibdew programm ta' infrastruttura fil-klabs. Ġejt ikkritikat fuq qabel l-elezzjoni mista qed isir. Irrid trasparenza assoluta. Irrid li l-MFA tkun assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-klabs. L-MFA qiegħda hemm għall-klabs. Irrid inqassam il-gate money kollu lill-klabs. Irrid il-klabs jitilgħu. Irrid nbiddel irrid nikkonsulta fuq il-leagues. Irrid nibni żjed infrastruttura fejn isiru l-klabs kompetittivi fil-villaġġi u mhux kollox iffukat fuq ta' għali u l-futbol jintlab fid-disa ta' filgħodu, is-second u third jilagħbu fid-disa ta' filgħodu imkien fid-dinja. Hemm ħafna affarijiet nixtieq nagħmel, nixtieq noħloq b'sistemi kreattivi, refinancing kompletament tas-sistema kif qiegħda fl-MFA. Nagħti l-klabs sistema li jistgħu jidħlu fit-transfer market, il-klabs imfarkin. Il-klabs qegħdin, kieku m'għandniex sitt klabs, kieku m'għandniex sitt klabs ta' fuq. Il-klabs il-pija taqta' l-ewwel sitta seba' klabs. Il-pija m'għandek xejn. Għandek struttura ma teżistix, għandek faqar fl-amministrazzjoni, nista' passjoni, msieken imna l-ekonoma. Il-klabs għandhom bżonn għajnuna kbira. Kieku jiena kont President tal-MFA, kont nifoka fuq ħaġa waħda biss. Kif ħanejn direttament il-klabs biex nagħmlu dik il-qabża fil-livell biex imbagħad iġibu l-klabs f'sitwazzjoni fejn li tidħol fil-futbol mhux ikun jiddependi min-nista' passjoni. Netrek tiegħu nies oħrajn fil-futbol. L-aħħar 30 sekonda. Ġifieri normal ndara ma nindem ajo. Jaħseb li għandu il ġifieri m'hemmx nies bħalissa fl-MFA li jistgħu jimplementaw dik tip ta' viżjoni. Ifien, mhux kulħadd għandu l-viżjoni tiegħu, jiena għamilt il-programm tiegħi għall-aħħar elezzjoni. Għandek il-kapaċità mill-klim ta' di għal-fatti kieku ma? Mhux there's only one way to find out, mhux it-tieni ċans. Ma tistax, jiena ma nistax, minn barra ma nistax naħdem mhux hekk. Jiena qas biss qiegħed council, qas qiegħed f'xi board tal-MFA, kważi kważi meqjus bħala persona non grata. Ma l-futbol mhux ta' ġew mifsud, futbol huwa kulħadd tiegħi, tiegħek ukoll għalkemm qatt ma naf futbol, inti l-futbol huwa tiegħek ukoll. U ta' tfal tagħna u ta' tfal tan-nersi u ta' kulħadd. Ningrazzjak tal-li ġejt report. Grazzi tal-li tajt l-opportunità.